Is-sajjieda Maltin u Għawċin ser ikunu qed jirċievu fuel orħos mir-rata normali. Dan wara ftehim li wasal għalih il-Gvern dwar l-użu tal-karburant b'rata ta' dazzju żero fuq it-taxxa tas-sisa għas-sajjieda. Ikkonferma dan il-Ministru politikament responsabbli mis-sajt Anton Refalo hekk kif spjega wkoll li bekk is-suq ġie liberalizzat għal benefiċċju tas-sajjieda Maltin u Għawċin. Dan is-suq issa ġie liberalizzat, fl-istess ħin għandna attenti wkoll biex ma jkunx hemm abbużi, però issa dan il-ftehim il-ġdid illi aħna għamilna mal-stakeholders kollha issa s-sajjieda Maltin u Għawċin sejrin jirċievu il-fuel orħos milli kien ftit ta' ilu. Għalhekk jiena rrid nirringrazzja l-stakeholders kollha, il-kooperattivi, dawk kollha li kienu involuti fin-negozjati mod speċjali wkoll lis-sajjieda Maltin u Għawċin. Ikkonfermat dan ukoll il-Kooperattiva Nazzjonali tas-Sajjieda u l-Għaqda Kooperattiva tas-Sajt hekk kif email li bagħtet lill-Kmamar tal-Aħbarijiet f'Malta Għawdex ġabet fix-xejn dik meqjusa bħala fake news mill-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista. It-tnejn li għadda Net News irrapporta li s-sajjieda sabu ma' wiċċhom problemi biex jingħataw fuel sussidjat madankollu l-Kooperattiva Nazzjonali tas-Sajt u l-Għaqda Kooperattiva tas-Sajt kjarifikaw li ma kien hemm l-ebda kaos kif irrapportat minn Net News. Fil-fatt il-Kooperattiva Nazzjonali tas-Sajt u l-Għaqda Kooperattiva tas-Sajt qalu li għal kontrarju ta' dak li rapportat il-medja tal-partit ta' Bernard Grech permezz ta' ftehim illum is-sajjieda qed isibu prezz tal-karburant irħas minn dak li kien ftit tal-jemilu. Il-kooperattivi ppreċiżaw ukoll il-pompa ta' Marsa Xlokk għażlet ili ma tkunx parteċipi f'dan il-ftehim il-ġdid rigward l-użu ta' karburant brata ta' dazzju żero fuq it-taxxa tas-siża s-sajjieda u saħħu li permezz tal-arranġamenti preżenti l-ebda sajjied mhu ser ibati jew ikollu diffikultajiet sabiex joħroġ jistat.